Qed isir minn kollox biex isem James Zarb, pilota li kien serva ma' Royal Air Force bħala surġent fis-snin 50 jitnaddaf wara li kien spiċċa il-ħabs fuq allegat spjunaġġ fl-Eġittu. Zarb imwiet minn ġenituri Maltin kien fiċ-ċentru tal-aħbarijiet fl-1956 meta kien ġie kundannat 10 snin ħabs, illi minnhom kien serva biss 4 snin u nofs. Huwa kien irritorna l-Ingilterra fl-1961 fejn kien ingħaqad ma' martu u wliedu. Minkejja li għadda dan iż-żmien kollu għal forzi tal-ajru Ingliża, il-każ għadu mhux magħluq kompletament, bla RAF qed tagħmel minn kollox biex tnaddaf ismu. Zarb kien sar l-istorja ewlenija tal-aħbarijiet fl-Ingilterra wara kien spiċċa il-ħabs fil-Kajr fuq akkuża li aġixxa bħala aġent Brittaniku. Huwa kien jaħdem mal-RAF matul it-tieni Gwerra Dinjija fejn kiseb il-grad ta' surġent. Wara l-gwerra kien qatta sena f'Belgrad mal-missjoni militari qabel ma mar joqgħod f'Aleksandra l-Eġittu fejn hemm iżżewweġ beda familja u waqqaf negozju li kien wieħed ta' suċċess. Madankollu huwa kien spiċċa arrestat f'Awwissu tal-1956 u spiċċa f'ċella fil-kapitali Eġizzjana. Wara kampanja twila biex huwa jinħeles sal-lum l-RAF Ingliża għadha qed tipprova biex ismu ma jibqax jiġi ttimbrat bħala spija. It-talba saret biex jiġi rivedut il-każ ta' Zarb li kien spiċċa l-ħabs meta kellu biss 42 sena. Sa minn dakinhar li ġie kundannat l-RAF bdiet tagħmel minn kollox biex il-każ jiġi rivetut u fil-bidu ta' din is-sena saret talba oħra wara li inħeles mar l-Ingilterra u baqa' jgħix hemmhekk. Mal-wasla tiegħu fis-7 ta' Frar tal-1961 għexieren ta' ġurnalisti kienu marru jilqgħuh fl-Ajruport Internazzjonali ta' Heathrow u Zarb kien der ukoll fil-programm televisiv This Is Your Life fuq il-BBC. Kien ġie rrappurtat li Zarb kien bniedem ħieles nofsija qabel l-Ambaxxata Ingliża ġiet informata. Il-familja ta' Zarb kienet qattet il-miliet tal-1960 miegħu fil-ħabs Eġizzjan wara li ngħatat il-permess mill-awtoritajiet tal-pajjiż. Fl-aħħar kollox kien spiċċa b'wiċċ il-ġid b'Zarb jerġa' jingħaqad ma' martu u ma' wliedu.